Għal min hekk ma jafux hekk Dun Samuel Grek huwa saċerdot djoċeżan mid-djoċeżi tagħna ta' Għawdex, twieled fit-3 ta' Ottubru 1985. Studja ġewwa s-Seminarju ta' Għawdex fejn kiseb il-baċellerat fit-Teoloġija. Fit-28 ta' Mejju 2011 ġie ordnat presbiteru, kompla anke l-istudji tiegħu ġewwa Ruma fejn għamel liċenzja fit-Teoloġija bi speċjalizzazzjoni Marjoloġika fil-Fakultà Pontifiċja Teoloġika Marianum ta' Ruma. F'dan iż-żmien ta' studji serva bħala kollaboratur fil-parroċċja ta' San Alberto il-Kbir f'Ruma. Taħt il-gwida tal-professura preżenti Padri Salvatore Perrella iddefenda t-teżi dottorali tiegħu fil-Marianum li imbagħad ġiet ippubblikata anki f'dan il-volum li issa sejjer anki jippreżentalna u li għal min jixtieq ukoll hawn kopja hawnhekk disponibbli għal bejgħ. Diġà Padre Perrella fisser ix-xogħol ċertożin kieku ngħidu dettaljat u attent li Father Samuel għamel f'din it-teżi u bħalissa hekk fil-waqt li qiegħed ikompli anki x-xogħol tiegħu bħala Marjologu fost l-oħrajn jgħallem fis-seminarju tagħna huwa wkoll viċi rettur fis-seminarju u anki jaqdi pastoralment fil-parroċċja tal-Arb. Kif diġà għedna hekk Father Samuel ħajkellemna jippreżentalna t-teżi tiegħu tad-dottorat bi speċjalizzazzjoni Marjoloġika propju fuq dan anki s-santwarju. Jisimha il-Santwarju Nazzjonali di Nostra Sinjora ta' Pinu a Gozo. Għalik il-kelma Father Samuel. Grazzi ħafna. Jiena bħal Father Jerry studjajt fl-Università Pontifiċja Marianum ġewwa Ruma fejn fl-2014 iddefendejt it-teżi tiegħi tal-liċenzjat dwar l-istorja u l-messaġġ tal-Madonna ta' Pinu dell-Università. U ħassejt illi wara hekk din it-tappa sejt li kien ikun xieraq u anke utli illi nkompli hekk napprofondixxi din it-tema in vista tad-dottorat. Biċċa xogħol li temmejt fis-sena 2019 taħt il-gwida tal-Professur Salvatore Maria Perrella hawnhekk preżenti. U hekk dil-ħaġa komplejt napprofondija hekk għax nixtieq li insiru nafu aktar dwar dak li ġara hawnhekk ġewwa ta' Pinu sa mill-1883 propju meta Carmine Grima u Francesco Portelli rċevew sejħa partikolari minn Omna Marija ta' Pinu. L-iskop ta' riċerka li għamiltu illi nippreżenta u nanalizza b'mod teoloġiku il-ġrajja u l-messaġġ tal-Madonna ta' Pinu. Wara li tlaqt mill-aspett storiku, il-ħsieb tiegħi kien li niffoka fuq il-messaġġ. Anke għax sissa qatt ma kien sar tentattiv ta' dan it-tip hekk fid-djoċesi tagħna. U skop ieħor li kelli jew illi ngħin il-poplu tagħna biex fid-devozzjoni sinċira li għandu lejn il-Madonna ta' Pinu jiftakar li d-devozzjoni lejn Omna Marija ma tikkonsistejx f'sentimentaliżmu imma din għandha toħroġ minn fidi vera. L-istorja ta' Pinu hekk bdiet fix-xahar ta' Ġunju tal-1883, preċiżament fis-seklu tad-Deret Marjani, meta l-Verġni Marija mill-kwadru tal-Assunta meqjum fis-Santwarju ħallit messaġġ lil Carmine Grima, mara umli li kienet ġejja mir-Raba mhux il-bogħod mis-Santwarju. U fil-messaġġ tagħha lil Carmine il-Verġni Marija qalet għid 3 Ave f'ġieħ 3 ijiem li ġismi dan fil-qabar qabel l-assunzjoni tiegħi, qabel it-tluħ tiegħi fis-sema. Sta Carmine kellha ħabib bl-isem ta' Francesco Portelli, bniedem ta' pjetà li ma bħala, illi lilu wkoll il-Verġni Marija ħallitlu messaġġ. Din irrakkomandatu d-devozzjoni lejn il-pjaga tal-ispalla ta' Ġesu ikkawżata mill-pejs tas-salib li huwa ġar lejn il-Kalvarju. Issa minkejja illi m'għandna l-ebda digret uffiċjali dwar l-awtentiċità jew le ta' dawn il-ġrajiet,
Hekk xi ħaġa li ta' min jgħid mhijiex obbligatorja hekk li ssir, però nistgħu ngħidu illi l-isqfijiet ta' Għawdex tul iż-żmien dejjem ġabu l-qudiem id-devozzjoni lejn il-Madonna ta' Pinu. Barra minn hekk, ir-rakkonti ta' fejqan kemm materjali kif ukoll spiritwali li ħarġu minn ta' Pinu, u anke l-kwantità ta' pellegrini li jżuru s-santwarju huma fatti li qed jgħidulna ħafna dwar l-awtentiċità ta' dawn il-ġrajiet. Issa biex stajt nagħmel studju bħal dan, kelli nagħmel riċerka tas-sorsi tal-fonti ta' dawn il-ġrajiet illi jinsabu prinċipalment fl-arkivju tas-Santwarju, fl-arkivju djoċesan, kif ukoll fl-arkivju parrokjali tal-Arb li fit-territorju tiegħu qed jinsab is-Santwarju. U s-sorsi ewlenija illi jeżistu hekk nistgħu ngħidu li huma l-istħarriġ, ġifri l-indaġni illi l-Arċipriet tal-Arb Franġisk Saverio de Brincat b'delega mill-isqof kien għamel il-Franġisk Portelli u Carmine Grima. Hekk fliema indaġni huma jirrakkuntaw l-esperjenza li kellhom fis-Santwarju. Hekk kien importanti ħafna għalija illi nagħti evidenza tal-bażi storika tal-ġrajja ta' Pinu biex stajt niżviluppa l-istudju tiegħi b'mod xjentifiku, hekk xi ħaġa li hija neċessarja fi-studju ta' dan it-tip. Hekk dan l-istudju huwa maqsum f'6 kapitli. Wara introduzzjoni qasira, fl-ewwel kapitlu introduċejt il-ġrajja ta' Pinu bħala rivelazzjoni privata. Fil-każ tagħna l-kelma teknika fejn jidħlu fenomeni li fihom tidher Marija jew titkellem marjofanija. U analizzajta fid-dawl ta' ġrajiet simili bħalma huma dawk ta' Lourdes u anke ta' Fatima. Waqt li speċifikajt li f'ta' Pinu ma nitkellmux minn dera imma minn lokuzzjoni. Għar-raġuni li Carmine u Franġisk f'ta' Pinu ma rawx lill-Madonna, ma kellhomx dera tal-Madonna imma semgħu il-leħen tagħha ġej mill-kwadru. Tajt ħarsa wkoll lejn is-sem tas-sensus fidelium, jiġifieri l-kredenza tan-nies li jen ħafna fl-iżvilupp tal-ġrajja ta' Pinu f'kuntest ta' nazzjon ta' pajjiż bħal dak ta' Malta illi sa mill-antik wera qima speċjali lejn Omna Marija. U hawnhekk analizzajt il-ġrajja ta' Pinu fid-dawl tal-pjetà popolari waqt li waqaft fuq l-esperjenza nisranija tal-pellegrinaġġ u fuq l-importanza partikolari tas-santwarji Marjani fil-ħajja tal-fidi. Iddedikajt ukoll parti għall-element tal-miraklu li f'ħafna mill-każijiet insibuh preżenti fi ġrajiet bħal dawn u li nistgħu ngħidu jagħti garanzija ta' awtentiċità. Imbagħad fl-aħħar tal-kapitlu mbagħad għamilt lista tas-sorsi prinċipali tal-ġrajja ta' Pinu. Imbagħad fit-tieni kapitlu offrejt panorama storika qasira kif ukoll soċjali u reliġjuża ta' Għawdex fis-seklu 19, il-post u iż-żmien illi fihom seħħet il-ġrajja ta' Pinu. Hekk li jkollna idea tal-kuntest jenna ħafna biex nifhmu hekk il-ġrajja illi nkunu qegħdin nittrattaw f'dal-każ il-ġrajja ta' Pinu. Hekk fil-bidu tal-kapitlu semmejt xi ħaġa żgħira fuq l-istorja rikka tal-Arċipelago Malti, iddominat minn popli diversi sal-1964 meta akkwista l-indipendenza mill-Ingilterra. Il-popli kollha li ħakmu dawn il-gżejjer ħallew ċertament l-impatt tagħhom fuq il-karattru u l-ispiritu tal-poplu Malti. Is-seklu 19 kien iż-żmien tal-preżenza Ingliża f'pajjiżna. Hekk soċjalment u materjalment kien żmien ta' faqar, speċjalment tal-gżira ta' Għawdex, kawża partikolarment tal-baħar illi jiffret iż-żewġ gżejjer. U dan l-iżolament nistgħu ngħidu li ħalla l-marka tiegħu fuq il-karattru tal-Għawdxejn illi minkejja dan kollu baqgħu dejjem juru fidi sinċira
anke kikollna nammettu ċerta faqar reliġjuż li kien jeżisti. Dal-kapitlu joffrilna l-kuntest li jenna nanalizzaw l-istorja tal-ġrajja ta' Pinu li għalija mbagħad niddedika it-tielet kapitlu tat-teżi. F'dal-kapitlu twil mhux ħażin għamilt elenku tat-tappi prinċipali li karatterizzaw l-istorja u l-ġrajja ta' Pinu. Illi nistgħu ngħidu kienet ippreċeduta minn devozzjoni speċjali lejn il-misteru tal-Assunzjoni ta' Marija. Dil-ġrajja ssib il-bidu tagħha fil-kappella hekk imsejħa tal-Ġentili, illi fi żmien li seħħet is-sejħa ta' Pinu lil Karmni u lil Franġisk kienet abbandonata. Imma kien propju f'dan il-post umli u f'qajjar illi seħħew dawn il-ġrajiet ekstraordinarji ta' Pinu. F'ta' Pinu bħalma ġara f'każijiet oħra simili, nistgħu ninnotaw stejl rikorrenti. Il-Madonna tippreferi timmanifesta ruħha f'postijiet sempliċi u foqra lil nies daqstant ieħor sempliċi u foqra. Wara dawn il-ġrajiet nistgħu ngħidu li beda moviment spiritwali illi qatt ma waqaf u li sallum għadu jikkaratterizza b'mod profond it-tessut spiritwali tal-poplu Malti u Ħawġi. U dan permezz tal-pellegrinaġġi u r-rakkonti ta' fejqan materjali u spiritwali. Dal-moviment nistgħu ngħidu illi wassal biex jinbena s-santwarju l-ġdejd. Wara li dak preċedenti riżulta żgħir wisq biex jilqa' l-pellegrini li bdew jiżdiedu maż-żmien. Dil-binja qaddisa hija l-poplu tagħna sinjal viżibbli tal-preżenza materna ta' Omna Marja f'nofs il-Knisja. Iċ-ċelebrazzjonijiet tad-dedikazzjoni tas-santwarju l-ġdejd u anke l-inkoronazzjoni tal-kwadru devot tal-Madonna ta' Pinu taw spinta Marjana qawwija li komplet tikber sal-lum. U għal dan il-għan is-santwarju ta' Pinu jibqa' ċentru illi fih tiġi kultivata qima sana lejn il-Verġni Marija, qima illi hija radikata fil-kelma tal-Alla. Imbagħad fir-4 u l-5 kapitlu nidħolek fil-qalba ta' dan l-istudju fejn nieqaf fuq l-aspett marjoloġiku Marjan tal-ġrajja ta' Pinu. Fir-4 kapitlu nittratta l-oriġini u s-sinifikat, it-tifsira tal-manifestazzjonijiet Marjani, ġifieri dawk il-każijiet fejn il-Madonna jew tidher jew titkellem jew timmanifesta ruħha b'xi mod jew bieħor fl-isfera umana. Huwa fenomenu kompless li jixraqlu attenzjoni partikolari. Għax jekk dawn il-manifestazzjonijiet huma awtentiċi, allura huma prova ulterjuri tal-preżenza tal-Alla fl-istorja tal-bniedem. Bħala kleru u lajċi impenjati fil-ħidma tax-xandir tal-Vanġelu, nemmen illi huwa importanti li nkunu nafu l-mod kif dawn il-fenomeni għandhom jiġu affrontati u interpretati mingħajr ma naqgħu fis-sensazzjonaliżmu u s-superstizzjoni jew inkella fl-estrem ieħor illi niġħdu għal kollox il-possibilità ta' dawn il-fenomeni. Huwa sinifikattiv li f'ħafna minn dawn il-fenomeni hija Marija, il-qaddejja tal-mulej li timmanifesta ruħha f'isem Alla. Wara din l-analiżi xejn faċli waqaft fuq it-tradizzjoni li tirrigwarda it-tmiem tal-ħajja ta' Marija, partikolarment billi analizzajt il-letteratura apokrifa u xi esperjenzi mistiċi fuq din it-tema illi fihom hija evidenti l-mewt ta' Marija u l-assunzjoni tagħha fis-sema. Hekk fil-kastana jinteressana ninnotaw kif uħud mill-apokrifi jgħidu li l-ġisem ta' Marija dam 3 ijiem fil-qabar, biqbil ma dak li l-Madonna ta' Pinu qalet lil Karmni Green. Imbagħad fil-5 kapitlu naraw kif it-tema tal-mewt ta' Omm il-Mulej ġiet diskussa minn teoloġi b'opinjonijiet totalment differenti.
min kien favur illi Marja mietet inkwantu kienet kreatura umana fraġli bħal kulħadd u min ma qabelx illi hija mietet. Minħabba l-qdusija perfetta tagħha waxija ġbija tal-Knisja illi ma tmutx. Il-poplu Alla ma parteċipax f'dan id-dibattitu teoloġiku imma xaqleb lejn l-opinjoni tal-immortalità, ġifieri li l-Madonna ma mititx. Imma kien imbagħad il-Papa San Giovanni Paolo II illi fl-1997 imbotta l-opinjoni tal-mewt tal-Verġni Marija. Mhux minħabba d-dnub oriġinali, imma biex tkun tixbaħ il-bina Ġesu illi ukoll miet. U biex anke turi solidarjetà magħna u liet Adam. B'hekk bħalna hija wkoll setet taqsam magħna id-tbatija u l-mewt għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Fid-devozzjoni tal-Awċejn naraw kif it-temi tal-mewt u l-assunzjoni ta' Marija irċevew grazzi għal ġrajja ta' Pinu ċentralità sorprendenti, mhux direttament ġustifikabbli mal-premessi reliġjużi ta' dak iż-żmien. U għalhekk huma sinjali kapaċi jgħid ħafna fuq l-awtentiċità sopranaturali, evanġelika u eskatoloġika tal-ġrajja ta' Pinu. Finalment waqaft fuq l-attwalità tal-messaġġ ta' Pinu, messaġġ li huwa kapaċi jissupera żmien speċifiku u l-kuntest li fihom seħħ billi jfakkarna fil-ġrajja li iżjed kruċjali tal-eżistenza tagħna. Ġifieri dik tal-mewt tagħna fuq din l-art illi twassalna grazzi għal fidwa li ġabilna Kristu biex aħna ngħixu f'Alla kif qed tagħmel bħalissa Marja Assunta, l-ewwel frott ta' din il-fidwa u sinjal sigur ta' konsolazzjoni u ta' tama l-poplu Alla fil-mixja tiegħu lejn is-sema. Mbagħad fis-sitt u l-aħħar kapitlu trattajt il-karatteristiċi tal-via pulcritudinis, jiġifieri it-triq taż-żbuħija, illi se jkellemna dwar aħjar fl-intervent ta' wara dur Roberto Gauci. Din il-via pulcritudinis, it-triq ta' żbuħija, għandha importanza fix-xandir tal-Vanġelu. Hekk fid-dawl tad-diskors tal-Papa San Pawlu VI fil-Kungress Marjoloġiku Marjan Internazzjonali tal-1975 li ta' spinta għall-elaborazzjoni ta' din it-triq fost it-teoloġi, partikolarment fost is-segwaċi tal-Marjoloġija. Rajt allura kif din il-via pulcritudinis tikkontribwixxi għall-iżvilupp tal-Marjoloġija fi żminijiet tal-lum, filwaqt li preżentajt iż-żbuħija ta' Marja bħala għajnuna l-poplu Nisrani fil-mixja tiegħu ta' fidi. F'dan id-dawl nuri kif is-Santwarju ta' Pinu permezz tal-opri artistiċi sbieħ tiegħu jgħin il-poplu Nisrani f'dawn il-gżejjer u lil kull min jiġi jżuru fl-approfondiment tal-fidi. Għal dan il-għan analizzajt uħud mill-opri tarti li jżejnu s-santwarju biex napprezzaw l-impatt teoloġiku u marjoloġiku u allura nivvalorizzawhom bħala toroq li jwasslu lil poplu Nisrani għall-arfin tal-misteru ta' Alla bil-għajnuna tal-eżempju tal-Verġni Marja. Finalment imbagħad wara l-konklużjoni ġenerali nippreżenta appendiċi illi fih elenkajt fotokopji tad-dokumenti oriġinali tal-istħarriġ li sar lil Karni Grima u lil Franġisk Portelli illi fihom huma jirrakkontaw l-esperjenza illi kellhom fis-santwarju. Bħala konklużjoni għal dan l-intervent tiegħi nirrepeti dak li qal il-Papa Franġisku fejn jgħid illi għandna bżonn tas-santwarji Marjani fil-mixja ta' fidi tal-Knisja. Hekk fid-diskors tiegħu lir-retturi tas-santwarji fid-29 ta' Novembru 2018, il-Papa Franġisku jgħid illi dawn huma insostitwibbli għax iżommu ħajja il-pjetà popolari waqt li jagħnuna formazzjoni kateketika li sostni u s-saħħaħ il-fidi u anke il-karità. Dalgħodu waqt li kellkom qed nitkellmu miklet sis ta' santwari, il-kulto, il-karità
u l-kultura. Ġifieri il-kult, il-qima, il-karità u l-kultura illi kull santwarju Marjan għandu jimbotta il-qoddim. Hekk is-santwarju huwa realment spazju privileġġjat biex tiltaqa' mal-mulej fuq stedina ta' ommu u ta' omna Marija. Hekk dan nistgħu ngħiduh mingħajr skrupli ta' xejn għas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, illi bell-erba' ħitan tiegħu tlisnet l-istedina ta' omna Marija lil Karmi Grima. Faqaltilha ejja. Hekk kienu ħafna dawk illi laqgħu din l-istedina tal-Madonna biex imorru jiltaqgħu mal-mulej fis-Santwarju ta' Pinu. Hekk fejn ħassew paċi u sosten fid-diffikultajiet spiritwali u materjali tagħhom grazzi għall-interċessjoni tal-Bejata Verġni Marija. Hekk biex insemmi biss żewġ eżempji, bħalissa kif tafu għaddej l-Erbgħat bitħejjija għas-solennità tal-Assunta u bħal dejjem is-Santwarju jara żieda fin-numru ta' pellegrini li jmorru għall-Kubtejhom quddiem Ġesu sagramentat taħt il-man ta' omna Marja. L-istess ħin nafu wkoll bosta koppji f'diffikultà jiġu f'dan is-santwarju biex isibu akkoljenza u sosten psikoloġiku u spiritwali fil-konsultorju tal-familja. Meta l-Papa Benedittu XVI ippreżenta l-Warda tad-Deb l-Omna Marija ta' Pinu fl-2010 li ma' ġest ġie ripetut mill-Papa Franġisku f'April li għadda meta kien fostna. Hekk huwa kien eżortana biex nitolbu lill-Omna Marija taħt it-titlu ta' Sultana tal-Familja. Manka Papa Franġisku fi żjar li għamel fis-Santwarju ta' Loreto fl-2019 kien qal li d-dar ta' Marija hija wkoll id-dar tal-familja. Hekk fis-sitwazzjoni delikata tad-dinja tal-lum, il-familja mibnija fuq iż-żwieġ bejn mara u raġel tassumi importanza u missjoni essenzjali. Ikompli l-Papa illi huwa neċessarju illi nerġgħu niskopru l-pjan tal-laqgħa għall-familja biex nifhmu l-kobor u l-importanza tagħha s-servizz tas-soċjetà. Fid-dar ta' Nażaret Marja għexet id-diversi sitwazzjonijiet, relazzjonijiet familjari bħala bint, bħala arusa, bħala miż-żewġa u bħala om. Għal dan il-għan kull familja ssib hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu akkoljenza u ispirazzjoni biex tgħix l-identità proprja tagħha. Hekk jew nilqgħu l-istedina ta' Omna Marija, jew immorru għandha biex nisimgħu t-twissijiet tagħha, għax bħala om u bħala dixxiplu, permezz tal-eżempju effikaċi tagħha, tenna nimxu wara Rabbina Ġesu b'fedeltà sal-aħħar. Ħajjitna difatti hija pellegrinaġġ lejn is-sema pajjiżna fejn hemm jistennina il-mulej rebbieħ fuq il-mewt u l-Verġni Marija Assunta. Li min-naħa tagħha tinterċedi għalina u tiddi bħala sinjal ta' tama żgura u ta' faraġġ għal poplu tal-Alla fil-mixja tiegħu lejn is-sema. Hekk fi ftit kliem provajt niġbor hekk xogħol dens ħafna qed taraw dal-ktieb qisu ġebla li taqgħadhom flimkien tista' tibni dar jew kastell. Jiġifieri hemm ħafna tul, hemm ħafna xogħol, grazzi għal Padre Salvatore illi mingħajr l-għajnuna tiegħu ma stajtx intemm dan ix-xogħol. Hekk ma naħseb hekk huwa studju illi jipprova hekk ifhiem aktar il-messaġġ tal-Madonna ta' Pinu. Hekk għax huwa messaġġ li importanti li ma jibqax biss bħala xi ħaġa storika, huwa messaġġ li jrid jgħidilna xi ħaġa lilna fis-sitwazzjoni tal-lum, konkreta tal-lum. Huwa messaġġ li jibqa' attwali sakemm indumu hawnhekk fuq dil-lat, u għalhekk ħassejt il-bżonn li jsir dan l-istudju anke bl-appoġġ ta' Father Jerry hekk biex dal-messaġġ tal-Madonna ta' Pinu jibqa' ħaj fostna u ngħixuh hekk fil-ħajja tagħna.